Il-Libja tagħmel pass il quddiem dan hekk kif iż-żewġ gvernijiet jiġifieri dak ta' Tobruk u ta' Tripli iffirmaw ftehim tal-ġnus magħquda li fetaħ it-triq għall-gvern ta' Għada. Dan il-pass importanti waqt il-kriżi Libjana li ilha għaddejja sa mill-ġlieda tal-poplu Libjan kontra r-reġim ta' Gaddafi ġej ftit iem wara laqgħa storika oħra li saret f'Malta bejn iż-żewġ presidenti tal-gvernijiet rispettivi. Konxi mill-intħil barrani waqt ir-rivoluzzjoni kontra Gaddafi u li ħallit pajjiż maqsum s'4 snin wara, iż-żewġ naħat ma jridux intħil barrani biex jissolvew kwistjonijiet interni. Iżda minkejja dan huma xorta qablu li jirċievu l-appoġġ internazzjonali sabiex jelbu l-ostakli li qed jiffaċċja pajjiżhom bħalissa. Fost l-oħrajn hemm il-mewġa ta' vjolenza u l-bżonn ta' stabilità fil-pajjiż. Dan fid-dawl ta' fazzjonijiet terroristiċi bħall-Istat Iżlamiku li kull ma jmur qed iżid il-preżenza tiegħu fil-Libja. Lilin miċ-ċerimonja tal-iffirmar tal-ftehim li saret fil-Marokk, osservaturi politiċi qalu li fid-dawl ta' dan il-ftehim teżisti l-probabilità li gruppi ribelli armati ma jaqblux miegħu għax jarawh bħala teddida l-interessi tagħhom. Ftit ħin qabel ma ġie ffirmat il-ftehim il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Marokkin għalli dan huwa l-bidu ta' formazzjoni ġdida għal-Libja. Filwaqt il-ġnus magħquda nkoraġġiet lill-poplu Libjan biex jingħaqad fi dialogu wiesa' biex bekk il-pajjiż jikseb lura l-paċi u l-istabbiltà.